Hekk kif issa l-gwerra fl-Ukrajna ilha għaddejja għal madwar xahar u nofs, l-atroċitajiet hawnhekk qed ikomplu jiżdiedu. Dan hekk kif filmati ta' oqbra li fihom qed ikun hemm mijiet ta' persuni innoċenti li m'għamlu xejn u l-unika ħaġa għaliex tilfu ħajjithom u għaliex huma Ukreni. Sejbiet makabri instabu f'Buka ftit il-barra mill-kapitali Kiev. Il-kummentatur fuq l-affarijiet barranin Brendan Zerafa spjega li l-Ukrajna fetħet każ quddiem il-Qorti Kriminali Internazzjonali. L-Ukrajna għamlet request lill-International Criminal Court li tinvestiga dak li huwa għaddej, jiġifieri kemm il-fatt li r-Russja attakkat u bliema mod attakkat ċerti bliet u anke l-fatt li kellek mass graves li l-Ukrenja jgħidu jikkonstitwixxu f'genocide. Zerafa kompla jispjega magħna kif dan il-proċess irid ikun hemm il-ġbir tal-evidenza u anke ta' xhieda li raw bajnejhom l-atroċitajiet li seħħu. Meta ngħidu jiġbru l-evidenza, dawn ħajġbru kemm evidenza teknika, jiġifieri min spara lil min qatel lil min, ta' min kienu l-ordnijiet. U anke saħansitra eyewitness accounts, apparti ġifieri l-evidenza fiżika li tista' tara u tmiss bidejk. Però iż-żmien sakemm tinġabar l-evidenza ħadd ma jafu, hekk kif hemm fattur ieħor li r-Russja qed tiġħad dawn l-akkużi tal-Gvern Ukren. Ir-Russja qed tgħid kif dan huwa fake news. Zerafa qal ma' News kif f'dawn il-momenti huwa diffiċli ħafna li l-President Russu Vladimir Putin jista' jitressa quddiem il-Qorti Internazzjonali iżda jekk ikun hemm xi bidla fil-Gvern Russu din tista' tiġri. Jaf anke Putin ikun hemm każ kontrih. Dik hija pertinenti għaliex għalkemm bħalissa jidher li Putin għadu fil-kontroll tar-Russja għadu sikur u għadu sa ċertu punt in control of things, jaf fil-qudiem ikollok regime change. U meta jkollok regime change u mbagħad is-sitwazzjoni jaf tinbidel, jiġifieri jaf ikun jista' jintbagħat l-International Criminal Court biex jittella hemmhekk każ kontrih.